Huwa pjaċir tiegħi li qed nindirizza din il-konferenza organizzata mill-Fondazzjoni Oasi b'kollaborazzjoni mal-Kunsilli Lokali tal-Florjana, il-Mosta u n-Naxxar dwar kwistjoni importanti tal-abbuż mid-droga fis-soċjetà tagħna. L-Oasi kienet pjoniera f'dan is-settur għal ħafna snin minn mindu organizzat l-ewwel konferenza dwar l-abbuż mid-droga fl-1991. Ippermettuli għalhekk nieħu din l-opportunità biex nifraħ lill-Oasi u lill-kollaboraturi tagħha għax-xogħol li qegħdin twettqu f'Għawdex u f'Malta sabiex tqajmu għarfien u ssaħħu l-valur tas-solidarjetà. Il-konferenza tal-lum bit-titolu Illum jien għada int id-droga wara biebna se tagħtina opportunità sewja biex naffermaw l-impenn nazzjonali tagħna biex noħolqu sens ta' solidarjetà. Il-konferenza tal-lum se tipprovdi wkoll pjattaforma sabiex ikun hemm sapport aktar profond lil kull individwu, familja u lil komunitajiet affettwati mill-abbuż ta' droga. Bi pjaċir ninnota li l-enfasi li din il-konferenza hija maħsuba li tagħmel fuq l-ħtieġa ta' approach holistiku lejn il-problema tal-vizzju ta' droga fil-Gżejjer Maltin huwa ta' importanza kbira. Fil-waqt li huwa essenzjali nagħtu widen lill-esperti fil-qasam tal-vizzju ta' droga u l-effetti tagħha, nappella li nagħtu widen ukoll u fejn hemm il-ħtieġa nieħdu azzjoni dwar l-esperjenzi reali tan-nies li qed jgħixu bil-vizzju ta' droga. L-esperjenzi ta' dawn in-nies jistgħu jagħmluna aktar konxi ta' x'qed jikkawża din il-problema u kif aħna nistgħu nipprovdu għajnuna u appoġġ effettiv. Skont indikaturi tal-European Monitoring Center for Drugs and Drug Addiction ippubblikati fl-2017, in-nies li l-aktar li fiċċew l-għajnuna kienu dawk dipendenti mill-eroina brata ta' 73% u warahom id-dipendenza mill-kokaina brata ta' 17%. Fil-fatt in-numru ta' persuni li jużaw l-opiates li qegħdin friskju għoli huwa smat li jaqbeż l-1700 ruħ. L-eroina tibqa' l-aktar droga legali li hija marbuta ma' l-aktar konsekwenzi serji ta' saħħa u li jitħallu wkoll effetti ħżiena legali u soċjali f'pajjiżna. Madana kollu jeħtieġ ukoll li niffukaw fuq tipi oħra ta' droga u l-effett devastanti li għandhom fuq il-komunitajiet tagħna. Ma nistgħux nimiraw fuq sors wieħed, irridu ninvestu holistikament fuq kull tip ta' dipendenza. Inħeġġiġkom ilkoll biex tużaw l-influenza u l-għarfien espert tagħkom biex tenfasizzaw ix-xogħol li għad irid isir sabiex naraw illi t-tema tal-abbuż mid-droga tkun dejjem fuq quddiem-nett tal-aġenda nazzjonali tagħna. Barra minn hekk hemm bżonn urġenti illi l-awtoritajiet nazzjonali tagħna jinvestu f'aktar riċerka li tagħti aktar informazzjoni speċifika dwar l-abbuż mid-droga fost iż-żgħażagħ bejn il-15 u l-34 sena. Nemmen illi rridu ninvestu fi studji li jenuna nidentifikaw il-problemi dwar iż-żieda tal-użu ta' droga, kif ċentri speċjalizzati għat trattament ta' droga jistgħu jkunu aktar effettivi u ninvestigaw ix-xejriet fl-użu ta' droga ta' riskju għoli. Indikaturi mill-National Infectious Disease Surveillance Unit fid-Dipartiment tas-Saħħa irreġistraw ukoll numru ta' każijiet ġodda tal-HIV. Permettuli wkoll nagħti ħajr lill-imsieħba l-oħra li jaħdmu f'dan is-settur li qed jilħqu pazjenti li jirriżultaw li jkollhom l-HIV, l-hepatitis B u C u kundizzjonijiet oħra li jkunu riżultat tal-użu illegali ta' droga. Qed ninnota bi pjaċiri li l-konferenza tal-lum se żżid l-għarfien dwar dawn is-servizzi disponibbli u l-passi l-qudiem li rridu nieħdu sabiex nindirizzaw b'mod aktar effettiv ir-riskju tal-abbuż mis-sustanzi fil-komunitajiet u fis-soċjetà tagħna. Ninsab konvinta illi il-panel ta' esperti akademiċi u tobba li ser jipparteċipaw f'din il-konferenza se jixtu aktar dawl importanti mill-esperjenza professjonali varji tagħhom
dwar kif għandna nittrattaw daw il-problemi. Barra minn hekk nittama illi l-andament ta' dil-konferenza se sservi bħala inkoraġġiment sabiex ikun hemm sforz dejjem aktar biex nindirizzaw l-abbuż mid-droga. Madankollu permettuli nikkonkludi billi nenfasizza għal darb'oħra l-bżonn li nkomplu noħolqu spazji ta' rispett fejn il-vittmi tal-abbuż mid-droga u l-familji tagħhom iħossuhom li qed ikunu mismuha u mejjuna. Jeħtieġ li nkomplu nittrattaw kull forma ta' vizzju ta' droga u nenfasizzaw ir-reperkussjonijiet serji illi jġib miegħu dan il-vizzju għal tant familji u komunitajiet fis-soċjetà tagħna. Jeħtieġ li naħdmu flimkien għal well-being holistiku ta' pajjiżna billi nassiguraw li kull individwu jħoss li għandu sapport u għajnuna. Grazzi tal-attenzjoni tagħkom u nistenna bil-ħerqa r-riżultat tal-konferenza tal-lum.